It-tnejn jiftaħ mill-ġdid il-Parlament għal din is-sena mill-iktar partikolari. Il-Partit Nazzjonalista, immexxi mill-kap tiegħu Adrian Delija, qiegħed jipproġetta li se jkun qed iwettaq ħidma kbira mifruxa fuq diversi lati. Dan sabiex jissokta jixpruna l-aqwa diskussjoni ħalli fil-waqt li l-pajjiż jagħmel l-avvanzi ekonomiċi, iż-żgħar u l-vulnerabbli jieħdu wkoll il-benefiċċji ta' dan il-ġid. Dawn it-12 xahar li l-Parlament għandu qudiemu mistennija li jkunu ta' ħidma intensa. Ftit qabel nofs is-sena, eżattament f'April, se jkun hemm tibdil fit-tmum tal-pajjiż. Dan għaliex jasal fit-tmiemu it-terminu tal-President Mary Louise Coleiro Preca u jinħatar President ġdid. Il-Partit Nazzjonalista, kif diġà għamel f'din il-leġislatura, mistenni jressaq għadd ta' mozzjonijiet u inizjattivi oħrajn biex hekk ikun qed jagħti kontribut mill-aqwa f'din l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Ħidmet il-Partit Nazzjonalista immexxija minn Adrian Delija immirata li twassal messaġġ qawwi fost il-poplu Malti u Awċi, fis-sens li l-partit verament irid ikun gvern alternattiv. Adrian Delija fit-tmum tal-Partit Nazzjonalista minn sena u nofs l-hawn wirret sitwazzjoni ta' deficit voti ta' 40,000. Il-mira tiegħu sa mill-bidunet kienet dik li indirizza dan id-deficit qawwi, l-akbar wieħed li qatt kellu l-Partit Nazzjonalista fl-istorja tiegħu, biex bekk il-partit jerġa' jibda jinbena ftit ftit. F'din is-sena u nofs il-kap nazzjonalista Adrian Delija irnexxielu jibda jpoġġi s-sisien għal bini mill-ġdid tal-Partit Nazzjonalista sabiex verament jerġa' jsir l-għażla naturali tal-elettorat Malti u Awċi.